F'dawn l-aħħar xhur Għawdex qed juri sinjal ċari ta' tkabbir ekonomiku u żieda sostanzjali fl-attività turistika li jkompli jsaħħu l-pożizzjoni tiegħu bħala destinazzjoni ewlenija kemm għal Maltin stess kif ukoll għal barranin. Il-Gżira ta' Tletolijiet qed tkompli tiffjorixxi brata aktar marġa mis-snin ta' qabel, anke fid-dawl li fl-aħħar snin l-ekonomija tagħha reġgħet kibret b'ritmu ferm aktar sostnut minn dak tal-ekonomija Maltija. Din is-sena mbassar li tal-ritmu għawċi jibqa' b'saħħtu, hekk kif ukoll qed jinħolqu prospettivi ġodda kemm għar-residenti kif ukoll għan-negozji. Dwar l-andament tal-istaġun sajfi f'Għawdex tkellimna ma' Tony Zara, il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandi u Ristoranti, l-MHRA, li provdin la perspettivi mill-aktar ottimisti dwar il-prestazzjoni tal-industrija fil-Gżira. Min-numru ta' numri li qed imorru jidher li se jkun tajjeb jekk mhux xi daqsxejn aħjar mis-sena ta' qabel minn 2024. U allura aħna nistennew li il-perjodu it-third quarter li huwa importanti ħafna għall-industrija tat-turiżmu għax dan huwa l-iktar quarter li huwa qawwi, nistennew li jkun mill-inqas tajjeb daqs is-sena l-oħra jekk ma jkunx daqsxejn aħjar ukoll. L-avvanzi li tiseħħu fl-ekonomija nazzjonali qed iwasslu biex illum il-pajjiż ikun jista' jażel li jiffoka iżjed fuq turiżmu ta' kwalità aktar milli fuq il-kwantità. Din il-viżjoni strateġika li anke ħarġet mill-baġit għal din is-sena u dik speċifika għal Għawdex fuq 10 snin imħabbra sentejn ilu infassla biex tappoġġja żvilupp sostenibbli li jinkoraġixxi iżjed esperjenzi uniċi li jirriflettu l-karattru distint tal-Gżira. Eżempju ċarta din il-bidla fil-viżjoni kienet id-deċiżjoni li ma jsirx parti partikolari f'Ġunju li kien ilu jsir is-snin f'Għawdex u li kien jiġbed eluf ta' żgħażagħ iżda jqanqal tħassib minħabba l-impatt negattiv fuq l-ambjent, is-sigurtà u l-komunità lokali. Dwar dan tkellimna mal-kap eżekuttiv tal-GTA Joe Muscat permezz ta' kollegament telefoniku. Is-soltu Għawdex fix-xahar ta' Ġunju kien jattira tip ta' parti illi kienu jattendu għalih numru ta' żgħażagħ, eluf ta' żgħażagħ barranin, u illi Għawdex aħna konna naraw illi dan mhuwiex l-element biex ngħidu hekk illi ta' turist li Għawdex għandu jkollu. Għax il-Għawdex qegħdin nipproġettaw bħala destinazzjoni differenti. Madankollu bħall-MHRA il-prospetti għal-GTA għal din is-sena huma tajbin ħafna. L-indikazzjonijiet jidhru illi għalkemm kellna bidu daqsxejn kajman tas-sajf, imma jidher illi l-affarijiet qegħdin jippikjaw u nisperaw illi inkomplu sejrin fuq il-livell internazzjonali sena l-oħra. U li jitfa' l-iktar l-istaġun. Meta ngħid jitfa' l-iktar l-istaġun jiġifieri li jkollna x-xhur li ġejjin ta' Settembru, Ottubru u anke biċċa minn Novembru ikunu xhur li fihom inkomplu naraw it-turist li jiġi lejn il-Gżira Għawdex.